Possibilment kien hemm aktar imħuħ wara l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Dan ħareġ it-tnejn filgħodu fil-qorti kif l-avukati tan-negozjant Jürgen Fenech sit il-kumpanija 17 Black, akkużat bl-involviment tiegħu fil-qtil tal-ġurnalista, saħqu illi saru jafu b'korrespondenza minn prosekuturi Taljani. Tant illi hemm recording għand l-awtoritajiet Taljani fejn allegatament jissemmew aktar persuni illi ħallsu biex jeħilsu minn Daphne Caruana Galizia. Dan kollu sar magħruf kif komplet il-kompilazzjoni tal-evidenza kontra Fenech li jinsab akkużat bil-kompliċità fl-assassinju tal-2017. L-avukat Charles Merċiqa sostna illi fil-konverzazzjoni rrekordjata allegatament bejn żewġ individwi Maltin illi sissa l-identità tagħhom għadha mhux magħrufa, jinstema' wieħed minnhom jgħid illi ħallas 40,000 euro biex ħeles mill-ġurnalista. Recordings illi allegatament inġibdu permezz ta' arloġġ. Id-difiża tennit tgħid illi l-klijent tagħha mhux il-moħħ wara dan il-qtil filwaqt li spjegat li saret taf b'dan ir-recording meta rċevew kopja aġġornata tal-inkjesta. Il-prosekuzzjoni spjegat mal-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali li rċevew din il-komunikazzjoni minn Eurojust u preżentawha wkoll fl-inkjesta. Hawnhekk l-Avukat Merċiqa insista li la darba l-prosekuzzjoni rċevew tali evidenza waqt illi il-kompilazzjoni tal-evidenza kienet għadha għaddejja kellha dmir u obbligu illi tippreżenta. Issa l-qorti laqgħet it-talba tad-diviża biex iżżid numru ta' individwi mal-lista tax-xhieda tagħha. Għall-prosekuzzjoni deru l-avukati mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali Nivella u Godwincini. Għad-diviża deru l-avukati Charles Merċiqa, Gianluca Caruana Karen u Marian Camilleri. L-avukati Teris Komutina Kakija u Jason Azzopardi deru bħala parte ċivile.